Twildu minn Alla. Twildu minn Alla. Dawn huma l-kreazzjoni ġdida. Dawn huma l-wliet Alla imwilda mill-Ispirtu tal-Alla. X'natura għandhom daw in-nies? Natura qaddisa? Natura ta' Alla. Morru fi ktieb ta' Ġwanni 3. Ġwanni 3 titkellem fuq li aħna rridu nitwildu minn ġdid. Insomma, il-bniedem l-antik, il-bniedem li aħna twilidna minn ġufomna bih, Alla iridu jitwiled minn ġdid biex ikun jista' jara s-saltna tal-Alla, biex ikun jista' jibbenifika minn natura tal-Alla, biex ikun jista' jitkellem bħal Alla, biex jista' jitkellem u jopera fuq din id-dinja bħal ma opera Kristu fuq din id-dinja. Għax Kristu huwa ben Alla. Amen? Aħna sirna bħalu. U l-Iskrittura fi ktieb ta' Ġwanni 3, vers 31 tgħidlek dak li hu ġej minn fuq u fuq kulħadd. Dak li huwa ġej minn fuq huwa fuq kulħadd. Dak li huwa mwieled minn fuq huwa fuq kulħadd. Hawnhekk qed jirreferi għal Ġesu. Kien hemm żmien li Ġesu Kristu kien biss l-irban tal-Alla. Però issa aħna mwielda minn ġdid u permezz ta' Kristu ġejna mwielda minn ġdid bħalu. Issa Ġesu per se mhux l-istess fil-sens tal-kelma li kellu bżonn jitwieled minn ġdid għax kien midneb, imma Ġesu Kristu meta qam mill-mewt qam glorjuż. Jiena u inti omna ma' Kristu l-Bibja tgħidlek. Tgħidlek il-Bibja u le? Aħna omna ma' Kristu. Jekk tmur taqra fil-Romani, tgħidlek aħna mitna ma' Kristu u issa naraw wkoll u mitna rxextajna. Mitna u rxextajna. Issa dak li hu ġej minn fuq u fuq kulħadd. Ġesu Kristu huwa fuq kulħadd. Però jekk jiena u inti mwilda minn fuq ukoll, x'niġġu? Aħna fuq kulħadd. Jew fuq kull ħaġa. Min hu mill-art u tal-art. Min hu mill-art huwa tal-art. Min hu mill-art? Min minnkom huwa tal-art? Dan il-ġisem huwa tal-art. Il-ġisem li inti tammar fih huwa ta' din l-art. Infatti għalhekk ħatalliħaw. Għalhekk il-Bibja tgħidlek il-ġisem ma jistax jired is-saltna tal-Alla. Il-bnidem naturali ma jistax jired is-saltna tal-Alla. U għalhekk inti meta tmut dal-ġisem ħatalliħaw. Issa jekk tilħaq ir-rapture, jekk tilħaq il-ħatfa tal-Knisja, dal-ġisem ħajjiġi mibdul, trasformat, mhux l-ispirtu tiegħek tiġi mibdul għax inti ġa mibdul. Il-ġisem tiegħek ħajjiġi mibdul. U l-Bibja tgħidlek imbagħad dan il-ġisem ukoll li jiġi glorjuż, mibdul glorjuż, jiġi mittieħed fis-sema ma' Kristu. Biex il-fidwa tkun kompluta. Qed taqbdu xi ħaġa ħwa. Amen. Morru fi ktieb tal-ewwel Ġwanni kapitlu 3. L-ewwel Ġwanni issa, l-ewwel Ġwanni. Biex jiena nkun naf kif għandi nitkellem, lej min għandi nħares. Biex jiena nkun naf kif għandi nitkellem, lej min għandi nħares. Biex jiena nkun naf kif għandi naġixxi, lej min għandi nħares. Mela jiena u inti rridu fuq din id-dinja nidru bħal Ġesu. I can't put it more simple than that, really.
jekk jiena u inti ħanoperaw ta' Kristjani vera, jiena u inti fuq din id-dinja rridu noperaw fuq Ġesu. Issa ħasasikom mistoqsija, Ġesu Kristu kellu tentazzjoni? Fl-ispirti u fil-ġisem? Wow! Intkom il-kolkom tentazzjonijiet? U kif telbuhom? Bl-ispirtu. Wow! Let's go, let's slow the film. Ġesu li kien perfett, ġismu kien imwieled minn din l-art. U għax kien ta' din l-art il-ġisem tiegħu, kellu tentazzjoni. Imma l-ispirtu tiegħu ma kellux tentazzjoni. Għax hu kien Alla. U inti ma tistax tagħmel poġġi tentazzjoni qudiem Alla. Imma fil-ġisem kellu tentazzjoni bħalna l-koll, il-Bibja tgħidlek li hu kellu tentazzjonijiet kollha tagħna. Lut kapitlu 2 hekk tgħid. Ġesu sofra tentazzjonijiet li ngħaddu kollha jiena u inti. Imma elibhom fl-ispirtu. Amen? La Ġesu kellu tentazzjoni, bil-fors fil-ġisem kellu tentazzjoni, x'Alla ma jistax kollu tentazzjoni. Ma fiex xi teoloġija kbira di. Għax iskrittura fik tiktab Ġabba kapitlu 1 jgħidlek li inti Alla ma jistax kollu tentazzjoni. Ħajara xi waħda tinħasel ħarbina. Wow, Jesus, man, look at them. Tafin? Ġesu ħalaqna hu, Alla ħalaqna hu. ħajara xi karozza xi ħaġa il-mulej jew jgħid kemm nixtieq dik il-karozza. Hello. Imma bħala bniedem kellu tentazzjonijiet bħalna. Imma elibhom għax kien jiddomina lill-ġismu bl-ispirtu. Għaliex kieku Ġesu kellu bżonn l-Ispiritu Santu? Jekk Ġesu kellu tiġa Alla, kien tiġa Alla, għaliex kellu bżonn l-Ispiritu Santu? Għax Ġesu wkoll bħalna kellu jitgħallem jimxi bil-fidi. Kien jimxi bil-fidi Ġesu jew le? Ġesu bħalna kellu jimxi bil-fidi. Ġesu bħalna kien jattentat, Ġesu bħalna weġġaw, ħansoltaw. Għalhekk hu sar bħalna l-Bibja tgħidlek f'kollox. Barra fid-nub, jiġifieri ma denibx. Sar bħalna b'kollox, imma ma denibx. Imma sar bħalna f'kollox moħħkom hawn. Grazzi Spiritu Santu. Sar bħalna b'kollox u ma denibx biex permezz tiegħu aħna nsiru bħalu f'kollox. Message your brain. Message your brain, rajna. Ġesu sar bħalna f'kollox u ma denibx. Biex jien u inti nsiru bħalu f'kollox u bekk ukoll ikonna saħħa u dominju fuq id-dnub. Wow. Morru fl-ewwel Ġwanni 3. L-ewwel Ġwanni 3. L-lum għamilt post jiena fuq il-Facebook qed tekkara. L-unika kristjaneżmu, l-unika kristjan, meta nitkellmu mill-lat bibliku, l-unika kristjan huwa dak li ġie imwieled minn ġdid. Fil-Bibja m'hemmx Kristjan Kattoliku, m'hemmx Kristjan Metodist, Kristjan Battist, Kristjan Pentekostali, Kristjan Ortodoss. X'tib ta' Kristjan int? L-unika wieħed li jeżisti, imwieled minn ġdid. M'hemmx Kristjaneżmu ieħor. Għax kull min huwa biss imwieled minn ġdid huwa Kristjan veru f'għajni Alla. Pija just another tag name. Qed tifhmu aħwa? L-ewwel Ġwanni 3. Vers 1. Araw bli mozza ħabna l-missier li nistgħu nissejħu
u wlied Alla. U hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Id-dinja ma tarafx li wlied Alla għax ma rfitx il-Kristu. Għaliex, għax meta Ġesu Kristu ġie fuq din id-dinja x'qalet? Da mhux it-tifel ta' Ġuseppi u Ommu Marija u ħutu jgħid magħna. U li xejlek id-dinja. Int mhux dak ta' Gordon jew ta' River of Love, intom mhux dawk li mtekkin u brainwashed. Ma tarafkomx. Ma tarafkomx. Sewwa? Għax id-dinja ma tistax tarafkom. Għax biex taraf lilek l-ewwel, tkun għarfet l-ewwel lilu. Għalhekk inti l-bniedem jekk ma jkunx inwieled minn ġdid, dak kollu li inti tgħid huwa kollu Grek għalih. X'inhi? X'inhi twieled mismewwiet inti rajt jew? X'inhi kif dejjaqtni l-ħin kollu praise the Lord ġbin? Mhux ħatifhmi. Ara jekk il-bniedem jintaqa' ma' Kristu. Dak li mbagħad tibda tgħid inti tibda jinżillu wasel għax hija l-lingwa tal-Ispirtu li huwa mwieled minnu. Qed tifhmu aħwa? Allura aħna fid-dinja qed ngħixu bejn żewġ realtajiet għax il-bniedem naturali jeżisti vera. Imma l-bniedem spiritwali jeżisti wkoll vera. Il-bniedem naturali huwa temporanju u jgħaddi. Il-bniedem spiritwali huwa etern u ma jgħaddi. Il-bniedem naturali huwa skont l-ewwel Adam. Il-bniedem spiritwali huwa skont it-tieni Adam. Il-bniedem naturali għadu maħkum bħal Adam mid-dnub. Il-bniedem spiritwali jaħkem bħal it-tieni Adam fuq id-dnub. Għattifmu aħwa? Issa ħanejdilkom mistoqsija. Għal dawk li forsi fuq il-YouTube għandkom biża fuq il-coronavirus. Kristu għandu coronavirus. Kristu għandu xi ftit ta' virus ieħor. Xej. U li kieku Kristu Ġesu jataw fostna fil-ġisem. Il-virus jaqblu? Jizloq minn fuq. Issa l-Iskrittura tgħid li huwa r-ras u aħna l-ġisem. Mela Kristu għadu għafu din id-dinja. Imma peress li għandna ħafna li jissejħu ġisem ta' Kristu. Imma jgħixu fil-ġisem, jgħixu ewer iktar tal-bniedem naturali li għaddi u li huwa maħkum mid-dnub, mill-biża, mill-mart, mid-demonju. Allura jgħixu bħal l-ewwel Adam. Jgħixu maħkuma. Il-bniedem li jgħix f'xirka mal-Ispirtu Santu li huwa mwieled minn ġdid jitħaq meta jara l-għadu jipprova jbeżżaw. Għax il-biża m'għandix ħakma fuqi. Il-biża m'għandix ħakma fuqek. Amen aħwa? Ejjew il-weekend li ġej, ħanitkellmu fuq aktar di rigward anka fuq iż-żminijiet li qed ngħixu fihom. Ħanejdilkom naqa' preview żgħira. L-Iskrittura titkellem fuq kastigi tal-aħħar ta' żminijiet, viruses, plagues. Mintom tinġili rajtu li mhux il-Kristjani jaħbtu dawn l-affarijiet? Jaħbtu il-biżat, il-viruses, il-Bibja tgħidlek tiġi fuq id-dinja mhux fuq il-nies tas-saltna. Imma l-problema hija ħafna nies tas-saltna tal-isem jgħixu bħad-dinja. Jekk jiena u inti, morru fl-ewwel Petru, l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Skrittura li jiena u inti għandna nomodu u niskru fuqha. L-ewwel Ġwanni 4 vers 17. U l-imħabba issir sħiħa fina. Meta aħna nwaqqgħu qalbna l-jum il-ħaq. Eżis aħwa. Murejt li ma bnidem trid fid-dinja, għajdlu inti, are you looking forward to Judgment Day?
kemm qed tħaresek bil-qudiem b'antiċipazzjoni għal dak il-jum ta' ġudizzju. Imma l-Kristjan iva. Però the problem hija għandna moħħkom għandna ħafna Kristjani, number one, mhux kull min jiġi River of Love huwa Kristjan. U mhux kull min jiġi River of Love huwa salvat. Biex għal dawk li jqogħdu jikdbu fuqi li jiena ngħid għax ta' River of Love biss ħajsalvaw, number one qatt ma matta, waqqas nemminha. Tissalva jekk verament inti mwieled minn ġdid. U turi li inti mwieled minn ġdid, mhux għax tgħidli biss, tajjeb li tistqarraħħa għax hemm il-Bibja tgħidlek li għandna nisqarruha. Imma irid jidher fl-email tiegħek, irid jidher fil-kliem tiegħek, irid jidher anke kif il-mod kif taħseb. Inti taħseb għadek taħseb bħad-dinja. Għadek titkellem bħad-dinja. Għadek taġixxi bħad-dinja. Għadek tieħu deċiżjonijiet bħad-dinja. In vera mwieled minn ġdid, jew ġast tiġi u tokkoppa siġġu ġewwa River of Love. Thank you for coming, but that does not get you into heaven. Vers 17. U l-imħabba sir sħiħa fina meta aħna nqawwu qalbna għal-jum il-ħaq, għas-saħan sitra f'din id-dinja aħna sirna bħal min. Nixtieq nagħmel messaġġ mhux illum, imma ħa nagħmilkom daqsxejn preview tiegħu illum. In-nota mhux qal aħna ħan siru, qal aħna sirna. Mhux jien ħansir bħalu, jien sirt bħalu, in-natura vera tiegħi hija ta' Kristu. Mhux qed nipprova nsir bħal Kristu. Kristu b'dak li għamel għalija u jien aċċettajtu u emmintu, sirtu fatto. Ġa fatto, sì. Fatto. Dan. That's it. Imma għandna nies fil-ġisem ta' Kristu, mad-dinja kollha, li jgħidu li aħna Kristjani. Meta jiġi għal-flus, kif taħseb? Bħal nies tas-saltna jew bħal nies tad-dinja. Meta jkun hawn xi ħadd jew għax terremoti, jew għax gwerra, jew għax virus, jew għax teddid, kif taħseb int? Bħad-dinja jew bħal Kristu? Jiġifieri taħseb bħal bniedem l-antik skont il-ġisem, jew skont l-identità ġdida tiegħek fi Kristu. Meta jkollok disgwit, kif taġixxi? Taġixxi bħalma kieku jaġixxi bniedem fid-dinja? Najjat, nidaj, nissuppervja, nsabbat, inkisser. Mbagħad imma l-mulej jaħfelli. Mhux ħanejdlek il-mulej ma jaħfellek xejn kien hemm indima ġenwina. Imma għod attent. Waħda mill-maffariet li nsaqsi li nifsi ta' spiss u teskandalizzawx ruħkom tal-li ħanejda di. U nemmen li għandu jagħmilha kull Kristjan li verament għandu naqra biża' Alla. Saqsi il-mulej kull jum jgħidlu mulej jiena vera nafek. Jiena vera nafek. Mbagħad mulej int li tafni. Mhux li teżisti għax Alla kulħadd jaf li jeżisti. Imma jiena vera għandi relazzjoni miegħek mulej. Make these questions. Toħodix for granted għax inti tiġi l-erba' hawnhekk u s-sibt hawnhekk. Tista' tkun qed tagħti deċba u l-offerti u tgħin whatever. Thank God, dak huwa parti mill-frott ukoll. Imma ċertu affarijiet nistgħu nagħmluhom xorta. Għax bħal meta xi ħadd jien naf waqaf imur il-gażin tal-banda u issa tiġi l-gażin ta' Gordon. Tajjeb. Ma mhux tajjeb għal-ruħek mu tajjeb xejn. Ma jiswelek xejn qudiem il-mulej. Allura inti meta taqbad lilek innifsek taġixxi bħad-dinja għandek tistaqsi mistoqsijiet, żewġ mistoqsijiet. Jew inti qatt ma ntqajt ma' Kristu għadek mhux verament imwieled minn ġdid. Jew inti jista' jkun li ġenwinament imwieled minn ġdid imma bqajt baby bil-ħarqa. Karnali.
Il-kelma karnali tfisser li inti għalkemm int Kristjan u verament fi Kristu u b'xi mod tħobbu l-mulej, imma l-ġir tiegħek għadu bħal tad-dinja, allura karnali. Li Bibbja tgħid li tkellem fuqha fl-ewwel Korinti kapitlu 3 f'ħafna postijiet infatti mhux hemm biss. Galatin 5 karnali. Għal meta jiena nagħmel deċiżjoni tibbażati fuq biża', fuq naqqas ta' maħfra, fuq għax ħadd għalija, fuq għax xi ċuċċati ta' politika, int għadek bil-ħarqa. U tista' tkun ilek tiġi rivravlav 10 snin, 12 sena, jew kemm minna waqfajn, kważi 14 sena. Għadek bil-ħarqa. Ħanejdikom aħwa. Illum kont qed nagħmel riflessjoni, insomma mhux waħda l-unika waħda li għamilt, imma waħda minnhom. Aħna fil-Bibbja, fl-Iskrittura tgħidlek li aħna parti mill-armata tal-Mulej. Kontu tafu intom? Intom armata tal-Mulej, kulħadd aħna fil-armata tal-Mulej. Il-kap tal-armata xi sejjaħ? Ġeneral. Immaġina kieku il-ġeneral kuljum irid jibatlek SMS biex tifakrek li tiġi għall-armata. Jew irid jibatlek telefonata biex tiġi fl-armata. Jew nkella għax il-ġeneral ma ċempellix naqqas, għax ċempelli waħda il-ġeneral biex jgħidlek kif hi. Tidnejlek għaliex taħsebek. Għax għadek bejbi bil-gazaza. Issa, fil-ġisem ta' Kristu hemm bejbiż bil-gazazaz. Imma l-Bibja tgħidlek fl-ewwel Petru kapitlu 2 vers 2 tgħidlek ikbru billi tixxenqu għal ħalib pur tal-kelma talla la issa intom salvati. Sewwa? Imma l-problema hija għandna nies li jgħidu jiena praise the Lord, jien ta' Gordon, u jien ta' Marjella, u jiena ta' Jesus, u jien tal-bambin, whatever. U għadhom bil-gazaza. Ħanilek ħani. This pastor may call you once, may call you twice. Li suppost mux tiġa mandiġ għal-fejn għadna jilegi. Imma jazal żmien, ma mux ħanċebbelek iktar da. Għax marriċ. Jekk inti ġviri tiġi timxi wara Kristu u tiġi l-fellowship għax ċebbelek il-pastor, int mela mux mal-mulej, int għajt ma mal-pastor. One word or two. Grow up. Grow up. Amen. Hallelujah. Grazie mulej. Mela. U li mħabba s-sir sħiħa fina, meta aħna nqawwa qalbna għal-jum il-ħaq. Assa aħna sittra f'din id-dinja aħna sinna bħalu. Kemm nixtieq nitkellem iktar fuq għadha skrittura, imma ħammur f'Romani kapitlu 6. Aħna sirna bħalu. Inkompli akkararit il-ġimgħa d-dieħla nkomplu fuq dan. Aħwa, isimgħuni sew x'ħanidilkom. Jiena sirt bħal Kristu, mhux l-ewwel Kristu, it-tieni Kristu, issa tifhmunix ħażin, huwa l-istess wieħed. Imma jiena u inti mhux sirna Kristu terġa' il-Kristu li aħna rajna jimxi f'Nazaret, f'Galilea, fis-Samarja, mhux dak. Aħna zina bħal Kristu, irxost glorjus, issa. Kemm aħna lura men? Kemm għadna lura fil-Kristjaneżmu tagħna? Meta jiena u inti imsejħa u għal moħħ Alla u fajni Alla li jarani bħal ibnu glorifikat. Efesin kapitlu 2 vers 6. U għed mill-iskritturi favoriti tijaj, jimmemorizzaw għal-ġid tijak. Aħna ġejna mqajma mill-lingwiet, aħna rxoxtajna ma' Kristu Ġessu. Mux rxoxtajna wara jaħtan, rxoxtajna miegħu. Aħna rxoxtajna ma' Kristu Ġessu u ġejna mpoġġuti ma' Kristu Ġessu fis-smewiet. Jina u inti, il-Kristjanismu tagħna għandu jkun release ta' sema fuq din l-art. Għax ir-realtà tagħna
minn punto di vista tal-Alla għalija u għalik, hija li jiena bħal ibnu li diġà qiegħed fil-glorja. Mhux bħal ibnu li jrid jgħaddi minn Gennesaret, minn Gerasin, minn Korazon u postijiet oħra. Kieku tajjeb, imma ħafna ħjar. Għax aħna issa mhux qegħdin skont Ġesu l-ewwel qabel mar xoxta, imma qegħdin ma' Ġesu bħal Ġesu fi Kristu wara li rxoxta. Għanidkom xi ħaġa. Ġesu sal-mewt li kieku jiena u inti. Li kieku Ġesu ma qamx mill-mewt. Taf li kieku jiena u inti xorta mitlufa. Bis-sejta ngħidilkom ta'. Għax Kristu kieku ikun biss miet għal nubitna. Huwa meta għam mill-imwiet li ġabilna il-ħajja ta' dejjem. Issa jiena u inti, il-Bibja tgħidlek li aħna mitna fi Kristu u ma' Kristu u miegħu int finna u ħafna dom jgħixu hemm. Infatti, ħanejt spunt. Għalkemm jien personali ma noqgħodx nagħmel plejtu u meta nara xi salib kattolku b'figura ta' suppost li għandu jixbaħ il-Ġesu msalla fuqha ma nagħmilx plejtu fuqha. Però jekk tifhimha b'revelazzjoni hija verament insult. Jiġifieri unut li toqgħod tgħidulhom il-kattolċi neħħu dak il-Ġesu minn fuq salib għax Ġesu mhux qiegħed hemm, veru mhux qiegħed hemm, imma għalihom f'moħħhom hemm aħdu. U għalhekk jaġixxu ta' ħafna tal-liefa u m'għandhomx ir-revelazzjoni tal-qawwa li għandna fi Kristu li aħna rċevejna mal-irxox u mal-qawm minn tiegħu. Ngħidlek aħwa tista' tneħħi l-Ġesu minn fuq il-kurċifiss u xorta jaġixxu ta' mejtin. U ma għamiltilhom assolutament xejn. Iridu jifhmu mhux il-Kattolċi biss, ħafna Kristjani, iridu jifhmu li Kristu mhux għax m'għadux hemm mhux qiegħda f'biċċa għawda u nagħmlu ġlieda fuq għawda, mhux werti. Tifhmu? Imma li Kristu, il-Kristu rebħa mhux biss fuq is-salib ma kienx komplutata, ir-rebħa ġie meta l-Bibja tgħidlek qam mill-imwiet u karkar is-setat tal-qawwiet wara jkun eżaħħhom arwenin. Allura meta Kristu miet, ix-xogħol kien għadu nofs. Kien meta għamil imwiet li ġi komplut u issa aħna dħalna f'ħajja ġdida, f'kreazzjoni ġdida. Sal-mewt il-kreazzjoni ġdida ma kienx għadha ġdid. Kienet meta Ġesu għamil imwiet bdiet il-kreazzjoni ġdida. Is this too deep? Efessi, Romani 6, morru għen. Romani 6. Dan il-passaġġ inħeġġitkom biex tiddikjaraħ fuq ħajjitkom minn vers 14 regolari, jekk mhux kuljum. Romani 6. Jiena u inti, meta aħna sirna kreazzjoni ġdida, dan il-ġisem għadu l-istess. Għadu l-istess. Allura, id-dnub għadu xorta jaħkem dan il-ġisem. Fis-sens, mux ħalli ma ngħidlekx il-kelma jaħkem, ħalli għaxin ma nkunx korrett. Id-dnub għadu xorta jittanta dan il-ġisem. Id-dnub għalli għalik xorta għanda tentazzjoni. Ġifri jekk inti raġel li joġbuk in-nisa, xorta għadhom joġbuk in-nisa u xorta tentazzjoni għadhem biex tgħid ħanħares, ħanqalleb, ħanklikkja, whatever. Il-tentazzjoni xorta hemm għada. Issa tiddajjef dik it-tentazzjoni jekk inti tissaħħaħ fl-ispirtu. Però ħana jekk tagħmel. Għamel ġimgħa għandek ġimgħa. Taqrax il-Bibja, titlobx u tixxerikx. Għaliex taħseb inti nies li jgħidu li aħna Kristjani ma jixxirkux, ma jaqrawx il-Bibja u ma jitolbux, m'għandhomx dik il-relazzjoni ta' talb mal-mulej, u ma dajfa. Mhux ovvja. Alla tak ċertu prinċipji. Bħamal da ġisem għandu bżonn l-ikel biex jibqa' ħaj. Il-ġisem spiritwali tiegħek biex inti ma tiddajjifx għandu bżonn
il-kelma talla, it-talb, id-relazzjoni ma' Kristu, u x-xirka bej l-aħwa. Inti meta tiġi riverova hawnhekk kol nhar ta' erba'. Darba fil-ġimgħa mhux biżejjed pastor. Inti kulik la waħda biss fil-ġimgħa fiżikament ara debba tgħix tajjeb. L-Iskrittura tgħidlek li kienu jiltaqgħu kull jum. Ara kull waħda ġimgħa ara ħanejlek anzi ħalli ngħinek iktar. Mur kull buffet kbir kemm tiflaħ imma darba biss f'ġimgħa. Ara jnexxilek xtejx. U aħna ħafna Kristjani ġieli dan ġieli vera xi kultant inħossni, xi kultant ma nħossnix. U inti tgħix ħajja vittorjuża. Għalhekk jiena niċċessa kif ċertu nies iridu l-pastor iċempilhom. Issa believe it or not, dal-pastor iħobb iċempel. Imma ħanejlek il-verità ta'. Kif tista' ma tċempilx? Xi wħud mill-Kristjani għandhom bżonn imma tċempilhom xi waħda moħħhom. Għax verament, hello, anybody home? Għattifu, issa fejn hemm il-bżonn u hemm ikun hemm bart jew x'ġara xi ħaġa nifhimha ta' ġifieri. Imma ħanejlek aħwa. We need to change our Christianity. Stop relying upon what your pastor or your Christian brother can do for you. Iqaf ir-relajja x'jista' jagħmel il-pastor għalik, x'jista' jitlob il-ħutek għalik. Jiena meta ħafna nies jgħidu li tolbu għalija ta' pastor, itlob għalija pastor. It's okay. Hemm l-Iskrittura tgħidlek li għandna nitolbu għal xi. Imma skużi ta' hemm inti hemm bżonn biex niġi hemm biex inbiridlek id-dar. Tuħu xi ħadd ma joħu għalih. Hemm bżonn niġi biex inbiridlek il-business. Inti l-barka tal-pastor titi u l-barka ta' Kristu. Iva jien imbierek u midluk bl-Ispiritu Santu u mażul iva vera. Imma inti għalhekk tiġi riveravlavta biex titgħallem. Biex titgħallem dak li qed jagħmel il-pastor tagħmlu int. Mhux joqgħod jagħmelulek il-pastor. Qed tifhmu għal dawk li qedtilkom ħaniġi d-dar tagħkom mhux għalikom ta' tnejn ġiet tħabbru x'raskom. Jiġifieri imma ippruvaw ifhmu. Għax jaħasra, qabel konna mmorru għan San Pietru u Ġuda teddew tal-impossibbli, u issa mmorru għan San Gordon għax dak ta' id-dalb tiegħu jiżdama. Allura spiċċejna mir-reliġjon ta' Ruma, għar-reliġjon ta' ħalaxa issa. Mela xorta titqaddis biex jitlob għalik jidħol għalik qudiem Alla. Mux qed ngħidlek li inħassru kollox rigward li ma jitolbu xulxin u ħajnilkom ejn jitolbu flimkien. Aw, jekk tridu taraw il-qawwa fid-dar tal-mulej u fid-dar tiegħek, ejjew jitolbu flimkien. Għax meta ġew flimkien il-poplu tal-la jitolbu. Raw il-qawwa tal-la bil-kbir. U ħanejdilkom, ħanagħmel announcement minn issa. Nar il-ħamis li ġej ikun il-5 ta' Ġunju. Nar il-ġimgħa skużawni, ta' Marzu. L-ostina ġenni. Nar il-ħamis ġej il-5 ta' Marzu. Il-ġimgħa is-6 ta' Marzu u s-sibt is-7 ta' Marzu qed nagħmel announcement lilkom River of Love, lilkom dak kollha tiżegwu fuq YouTube u lil Maltin Lawtin kollha u l-Kristjani l-insara kollha li jħobbu l-mulej, irrelevanti minn denominazzjoni issa. Ejja nagħmlu tliet sawm u 3 talb għal pajjiżna, għal protezzjoni minn viruses ta' pajjiżna ġew pajjiżna u anke biex ikun hemm biex pajjiżna jindem idur verament lejn il-mulej u biex ikun hemm jiġi il-mulej jirrisja nemmen li tiġa saru, jiena nemmen li sallu mill-ġurnata ġa sabu fuq il-kura.
U rajt imkien fejn sabu għal-kura, imma nitolbu biex il-mulej jirrilisja il-kura xjentifika fuq din id-dinja għal dan il-virus ukoll. Lesti li damluwa il-ħamis, il-ġimgħa u s-sibt 3 sawm u 3 talb fid-dar tal-mulej. Intom li tissegwu jekk inti parti minn komunità oħra, mur itlob mal-komunità tiegħek. Jekk inti m'għandekx komunità fejn tiġi titlob, ejja itlob ma' hawnhekk, ħankunu nintaqgħu hawnhekk dawk il-3 fis-6:30 ta' filgħaxija. Ejja tolbu nagħmlu bejn sija u nofs talb jew satej. Ejja ħanitolbu għal pajjiżna, mhux għall Kristjani biss għal Malta kollha. Ejja waħwa. Amen 30 saw, immarkaw fil-kalendarju tagħkom. Amen. U qed nagħmel announcement għal Malta kollha ħalli Maltin kollha jagħmlu dan is-sawm. Bħala pajjiż qed nagħmlu announcement da. Amen toħodix jiena ma nix nagħmlu għax qalu l-pastor Gordon, ma tagħmlux. Tagħmlu. Inti mhux għalija tagħmlu għas-sawm, qed tagħmlu għalik għal familtek u għal pajjiżek. Amen. Halleluja. Jiena nemmel jiena protett. Kważi ħanejdlek li ħanitlob ħanatolbuk tara għalik milli għalija. Amen. Halleluja. Imma anyway, jiġifieri ejja nagħmlu għadin. Imma isimgħuni, qed nitkellmu kif aħna l-bniedem ġdid. Jiena u inti isimgħuha. Romani kapitlu 6. Isimgħuni, Romani 6. X'ingħid mela? Nibqa' vidnu biex doktor il-grazzja? Żgur li le. Ma jkun qatt. Aħna li mitna għad-dnub. Ismawni, din għalina l-kol kam aħna. Għanna bżon rivelazzjoni biex naqbduha. Jiġifieri ma tistax tifhimha bil-karawetta ta' moħħok. Jista' jkollok il-PhDs u l-Masters u l-Bachelors u whatever kollha ta' wara ismek. Li għandi ħafna minnhom ma jfissu xejn qudiem Alla. Jekk taqbadha b'rivelazzjoni fejn m'hemmx id-dnub jaħkem, laqqas il-mart ma jista' jaħkem. Għax il-mart jidħol fejn jidħol id-dnub. Ara ħana mill-kom ċara, għax ikoll għandu l-orrina pastor, għajina mratta x'għandi d-dnub, 1. Jista' jkun. Ċifieri jista' jkun? Mela inti biss jgħid dnub għax inti tmur tisraq xi bank. Jista' jkun dnub li ħafna Kristjani għandhom u għad għandu qasta maħfra f'qalbu. Ħafna. U iva u ħafna Kristjani jiffornikaw, jagħmlu stess barra miż-żwieġ, maħkuma mill-pornografija, maħkuma mill-odju, maħkuma mill-lejra, maħkuma mill-gossip, dak huwa dnub. Mela, mhux ovvja. Le affarijiet sbieħu tajbin qaddisa. Mhux ovvja. Mela iva, jista' jkun li ċertu mart jidħol għax maħkum mid-dnub. Imma jien nagħmlu li m'għandek xejn minn daw, mekx li qalbek tibqa' pura qudiem il-mulej. Li m'għandek l-ebda tip ta' noqqas ta' maħfra lejn ħadd li titlob għal min jagħmellek id-deni. Bħal ma' Ġesu, inti mhux bħal ma' Ġesu, suppost. Jiena inti mhux bħal Kristu. Dak mhux Gordon ma ġalu, għandek f'rajnija. L-ewwel Ġwanni 4:17. Bħalma hu issa fis-sema aħna qegħdin fuq din l-art, l-istess. Amen. Mela jekk aħna naqbduha b'rivelazzjoni li d-dnub m'għadux jaħkem fuqi, issa id-dnub bħal mart. Ġej sintomu ta' influenza. Ġejja influenza, mela ħalliha tgħaddi. Le x'ħalliha tgħaddi. Le f'isem Ġesu Kristu, illa. U uża kull mezz possibbli. X'jiġifieri kull mezz possibbli? Qedtilkom l-ewwel. Kull mezz possibbli. 1. Make sure li tissaħħaħ fil-mulej, faħħar il-mulej, imtela bil-kelma tal-la, faħħru lil Ġesu Kristu, olli dejjem lil Ġesu Kristu u lil ħadd iktar. Amen il-Ġesu biss, olli lil Ġesu, faħħru ringrazzjah. Iddikjara biss il-kelma tal-la, tħalli xejn joħroġ minn fommok li ma tistax timmaġina Ġesu Kristu jgħid. Amen. 2. Ħu l-vitamini. Why not? Mhux Alla ħalaqhom il-vitamini u tilizzhom. Amen. Uża l-vitamini. Vitamina D, vitamina C. Amen. Vitamin C, vitamin E. Kull tajjeb. 3. Strieħ. Orqod tajjeb għaw ħafna minnkom li nkom workaholics, bis-serjet nilkom. Ivinti l-immune system ta' bħalma semmejtukom qabel ħaġa semmija biex jaraw tal-YouTube. L-immune system tagħna titbaxxa meta inti ma tistrieħx. Tidnejlek xi ħaġa, ħafna min-nies jiżbaljaw
Għax jagħmlu deċiżjonijiet waqt li huma għajjanin. Jew jridu risposta u jaġlu u jridu jagħmlu l-affarijiet hekk malaj. Tagħmilx deċiżjonijiet speċjalment meta m'intix sharp mentally. Aħjar tmur torqod. U tallimta da l-aħħar 6 snin f'ħajti tallimta. ċertu affarijiet li għadni minn ix-ċert immu norqod fuqha, u mbagħad meta norqod meta nqum I'm more sharp to think about it. Amen. Certain things it's better you sleep over. Ta' meħġ deċiżjoni, isma' ħija illum tiġġiedi ta' x'inkella ħanbiħuh. Le jekk jiena maġġel daqshekk aħjar nżomm allura. Le. Ħanejlek because God was not in a rush. He's definitely not rushing. Amen. Don't rush to make certain decisions, especially important ones. Mela, 4. Imxi dejjem bl-imħabba. Imxi dejjem bil-fidi. Qed tagħmel deċiżjoni bbażati fuq il-biżgħat. Dawk huma qed nagħtikom ir-riċetta kif tgħixu b'saħħitkom. Sani, kif irid il-mulej. Mela, ma jkun qatt aħna li mitna għadnub, kif nistgħu ngħixu fih? Jekk jiena u inti midna. Sa naftit. Ejja nagħmlu għadi f'moħħna, ejja iddeċidija f'moħħa di. Jien kulħadd jgħidha, jien dak li l-Bibja tgħid li jien, mhux dak li jien nħoss. Ġieli notajt li l-ħass tiegħek inbidel. Ġieli notajt li Alla ma jinbidel qatt. Mela bni ħajtek fuq dak li huwa konsistenti u etern. Mela jiena nibni ħajti fuq dak li huwa konsistenti u etern. Mela jiena x'għid m'għadniex ngħix fid-dnub. Ma tafux li aħna l-kolli tabbidna fi Kristu Ġesu, tabbidna fil-mewt tiegħu. Jiena kulħadd jgħid, jiena tammit fil-mewt ta' Ġesu Kristu. Jiena tammit miegħu. Ma niftakarx li kont miegħu dak hemm il-Bibja tgħid, jiena tammit miegħu. Għax jiena kont fi ħsiebu, jiena kont f'qalbu. Ir-realtà tiegħu hija r-realtà tiegħi. Amen. Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamodija. Għal dawk li intkom għadkom qatt ma tammittu, ħanejlek dil-kelma, x'qed tistenna. X'qed tistenna? Obdi. F'affarijiet faċli ħasra. X'qed tistenna? Obdi. Itammet. Mela, intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamodija. Sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Messier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Sa naftit, mela aħna ġejna mqajma mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Messier biex jiena ngħix ħajja ġdida. Jiena ġejt imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Messier biex jiena ngħix ħajja ġdida. Aħwa, this is not what's going to happen, that what has already taken place. Din xi ħaġa diġà ġrat. Imma aħna ħanilkom aħwa peress li aħna ġejna malma li aħna midinbin u li aħna tikka u li aħna trab u li aħna ħmiġ u aħna maħna xejn. Believe it or not, ħafna minnkom tiġu fil-Kristjaneżmu mentalità ta' Ruma xorta waħda. Aħna ġejna mqawma bil-qawwa glorjuża tal-Messier u wissa jiena qed ngħix ħajja ġdida. Mur immedita il-kelma. It's done, not going to be done. Jekk aħna vers 5, jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu, f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk li naqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna ssallab miegħu. Il-bniedem il-qadim tiegħi issallab ma' Ġesu Kristu. Il-bniedem il-qadim tiegħi mela għal dawk li intom tuqtedi għax jiena jitlali, għax jiena għandi d-ġufija. Tidnejlek xi ħaġa giddib. Kristu m'għandux ġufija. Taf xi tagħmel inti meta tagħmel hekk? Qed tidentifika ruħek mal-bniedem il-mejjed il-ġisem. Meta jiena suppost qed nidentifika ruħi mal-bniedem il-ġdid il-ħaj u mqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Mesiħ. Wow.
Hello, anybody home? Amen? Hallelujah. Iqaf. Għod attention to the medita. Għax dak li t-medita, dak li t-foka fuqu, ħaj jizviluppa f'ħajtek. What you focus upon is what will develop in your life. Il-biraħ kien għal-Davide Galassi maħna, Malta, ma ġiex biex jipriedka ġi għal xaħġa oħra. Imma għalli il-kultura taljana hija vera negattiva u hija pessimista. Naħseb il-Maltin għandhom ħafna mit-Taljani. F'ċertu mentalità nippreferi li kieku Malta ssir l-Amerika għax believe it or not by culture l-Amerikani huma ħafna pożittivi. U jaraw kbir. Hekk għandhom jaraw għax għandhom Alla kbir. Mintom insejtu li inti l-Alla tagħkom daqs tal-Amerikani. Amen. Imma Alla tiegħi mhux għas tal-Amerikani, Alla tiegħi huwa l-Alla tal-Univers. Hallelujah. U Alla qal, u ma nafx how he does it. Imma qal li jammar fija. Imma dik hija r-realtà. U esperjenza jta. Għax meta nies ifiqu u meta nies jiġu meħlusa mix-xitan, naf li mhux qed jaraw il-Gordon, imma qed jaraw xi ħaġa jew xi ħadd ħafna ikbar minni. Amen aħwa? Liema persuna ħatejx int ħankomplu nispiċċaw ftit sekondi oħra. Mela, vers 6, dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna ssallab miegħu biex inqered dan il-ġisem ta' dnub. Biex inqered dan il-ġisem sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Kulħadd jgħid jien m'għandniex il-sir ta' dnub. Min imut jaħles mid-dnub. Int mitt għad-dnub biex tgħix ħajja oħra ġdida fi Kristu. Ek suppost, jekk inti ta' Kristu, għax din mhix mistoqsija, din hija statement. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmen ukoll li aħna qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu għammel l-inwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt ma dix taħkem fuqu. Kulħadd jgħid il-mewt ma dix taħkem fuqi. Il-mewt ma dix taħkem fuqi. Il-frott tal-mewt ma dux jaħdem fuqi. Id-dnub ma dux jaħkem fuqi. Il-mart ma dux jaħkem fuqi. Min titkellem bil-fidi, ma loqgħod titkellem bil-biżent. Il-lingwa tal-Kristjan bibliku, il-lingwa tal-Kristjan li suppost kif suppost ikun, hija fidi. Il-lingwa tal-Kristjan bil-gazzaza fħalqu bin-nepi ma patattu. Jitkellem għax jiena tiġkien minna dajjeb, għax jiena dudu, ma niswa xej, għax jiena ħasra ma jirnexxi li f'xej ma nagħmel, imma nħobbu l-bambin. Kompli żejri. Qalbi, għax jiena nifmek li għandek il-bżonnijiet tiegħek u mela mur għalmen umur ma' partner wieħed. Kull ġimgħa mur ma' wieħed biss. Għax nifmek kulħadd għandu bżonnijiet u mbagħad noqogħdu nitolbu quddiem l-istatwi. U qabel ma noħorġu għal programm jew noħorġu għal xi servizz ngħidu naqgħu Pastor Gordon ħallik ta' naqdu l-bubu. Don't you fejn il-kamera li waħda ta' tiqafx kompli. The more you talk about me, the more God blesses me. Hallelujah. Thank you that you have made me so important in your life. Hallelujah. Vers 10. U li miet darba l-dejja madnub u issa li qiegħed jgħix għal-Alla. Ekku kol aħna. Għandna nqisu li nfusna mejtin għadnub. Din hija powerful, din m'għandix ħin biex nispiċċassa. Żgur. Imma kull jum bl-Inglis jgħidlek reckon yourself as dead. Naf li kull filgħodu tqum u jkollok ftit affarijiet u dal-ġisem jibda jwerżaq. Ikel, toilet, shower, sex, rabja, whatever. Jekk jista' jkun tagħmilhomx kollha f'daqqa.
Ismawni. Għal-bniedem ta' Kristu, daw l-affarijiet it-tentazzjoni ħad tiġi xorta. Imma għadna kemm rajnija, imma m'għandhomx iktar jett jaħkmu fuqna. Tidnejlek ħaġa, il-mejjet ma jkollux ħabtiet imur toilet. Issa, mhux qed ngħidlek ma mmorrux toilet illum da? Ma mmorrux nispiċċaw mirux ma ta' nies constipated hawn. Qed nitkellem il-ġibdiet tal-ġisiem. Ta' dnub. Sigaretti, jox pasta. Praise Jesus. Ma nistax innaħli pasta. Iwa dibis baqali. Għax kollox neħħaj dal-bis baqali nbuk sil-dan. Halleluja. Bivqa. Ejja. Kulħadd jgħid warajja. Jien naf li Kristu għamel mewt u ma jmutx aktar. Il-mewt ma taħkimx fuqu. Jiena ninsab fi Kristu. Il-mewt ma taħkimx fuqi. Il-mart ma jaħkimx fuqi. Id-dnub ma jaħkimx fuqi. Bħalma Kristu mid-darba l-dejjem għad-dnub u issa qed jgħix għal Alla, ekku kol jien. Ekku kol jien. Halleluja, inqisni l-nifsi mejjed għad-dnub. Iżda ħaj għal Alla fi Kristu Ġesu. U ħanaqralkom l-aħħar biċċa. Għax li dnub madux jaħkimni. Il-bizza madux taħkimni. Il-mart madux jaħkimni. Dak kollu li ġej mid-demonju madux jaħkimni. La darba jien minix qed ngħix taħt il-liġi, imissa qed ngħix taħt il-grazzja. Halleluja! Gloria lil Mulej! Thank you, Jesus. Gloria lil Mulej. Halleluja. Min flokina noqgħod nitlob għalikom, miskom intom titlob għalija. X'intkom ħafna jiena wieħed. Immandi ħafna. Għax ħafna huma dawk li huma miegħi minn dawk li huma kontra tiegħi. Amen. Grazzi Ġesu. Are you blessed? Id-dnub jaħkmek lilek? Mela kull meta tidneb għax kont tajtu il-qawwa int, il-permess tajtu l int. Jiġifieri il-mentalità ma nista' nagħmel xejn, I can't resist. That's a lie from the pit of hell. Stop lying. You can resist. And you can say no. And you have the power to say no. You sin because you want to. Jina nidneb illum. Ara Gordon Jones jidneb meta rritin. Bis id-dub madux jaħkimni f'xejn. Nidneb eżattament meta jina rrid. Tajjeb u ħażin. Il-ħafna drabi ma rridx. Ma jkun hemm drabi fejn rrid. Imma la ħawaħħal falla u laqqas ħawaħħal fid-djufija x'minix dajjef. Minix dajjef, jien b'saħħti fi Kristu. U niflaħ għal kollox permezz ta' Kristu Ġesu li qawwini. Dik li tgħid il-Bibja. U inti bħali, mhux għax jiena nippretka, inti bħali, għax int l-istess Kristu li jammar fija, jammar fik. Anzi, mhux dak li jammar fija, l-istess Kristu li qajjem il-Ġesu, l-Ispiritu Santu li qajmu mill-imwiet. Jammar fik. Għalhekk jiena u inti ma niskuża. U it's about time that Christians start living Christ-like. Amen? Allora, għanna dolejdan, għollu dejkom ringrazzjaw il-Mulej minn qalbkom issa stess. Ringrazzjaw il-Mulej minn qalbek, kejlu Mulej għadis, halleluja. Tibqax ħares lejk bħal l-antik. Tibqax ħares lejk bħal persuna l-antika. Ibda ħares lejk kif jarak Alla. Aħna din xi ħaġa niddikjaraw ta' spiss. Li jiena dak li l-Bibja tgħid li jien, dik il-verità. Jien kapaċi għal dak li l-Bibja tgħid jien kapaċi. Dik hija l-verità. Jien għandi dak li l-Bibja tgħid li għandi. Dik hija l-verità. Amen. Halleluja.
ikun infaħħar Ġesu Kristu. Halleluja! Gloria lil Mulej! Grazzi Ġesu. God bless you YouTube viewers. Narawkom is-sib ta' hawnhekk. Halleluja! Daw kollha li intom rebbeħin fi Kristu u li intom għandkom il-ħakma fuq id-new permezz ta' Ġesu Kristu li ma tibżaw minn xejn u ma għandkom għal xejn minn xejn x'tibżaw. Narawkom is-sib fil-għaxija fis-sibt u l-ħadd fil-għodu fl-10. God bless you! Paċi magħkom.